Kull jum mit-2 sal-ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVN. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. L-għodwa tajba. Jiena Fader Mario li jaħdim diversi parroċċja u Malta u anke barra minn Malta u sa preżentament qiegħed għal Ċipriet il-parroċċja tal-Imdina. Nibdew din iċ-ċelebrazzjoni fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nroddu ħajr l-Alla li għal darba oħra jistedinna biex nitlu fil-preżenza tiegħu ħalli jsemmalna leħnu u jagħtina lilu nnifsu. Fil-preżenza tiegħu narfu d-djufijiet u n-noqqasijiet tagħna. Ejjew inġeddu l-indima l-ħtijietna u nitolbu ħniena u maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dinibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġini, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Għan Mulej irrida tagħna biex nitħejjew dejjem aħjar. Ħalli nagħmlu frott ta' Emejja l-Qaddisa u jkollna dejjem l-għajnuna tat-tieba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Jiena, Ġwanni, rajt fis-sema sinjal ieħor, kbir u tal-għaġeb, 7 anġli li kellhom 7 kastigi, dawk tal-aħħar li bihom kellha tintemm il-korla ta' Alla. U rajt bħal baħar tal-ħġieġ imħallat bin-nar u weqfin fuq il-baħar tal-ħġieġ rajt lil dawk li kienu ħarġu rebbieħa fuq il-bima u fuq xbieta u n-numru ta' isimha. B'ċetri ta' Alla f'idejhom huma jannu l-kantiku ta' Mosè il-qaddej ta' Alla u l-kantiku tal-ħaruf u jgħidu: Kbar u tal-għaġeb l-emejjel tiegħek, Mulej, Alla li tista' kollox. Ġusti u vera t-triqat tiegħek, Sultan tal-ġnus. Min, Mulej, ma jibżax minnek u ma jsebbaħx lil ismek. Għax int waħdek qaddis, il-ġnus kollha jiġu u jinxteħtu quddiemek, għax il-ġudizzji tiegħek jintwerew. Il-kelma tal-Mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Kbar u tal-għaġeb l-emejjel tiegħek, Mulej, Alla li tista' kollox. Flimkien,
Kbar u tal-aġeb l-emejjel tiegħek Mulej Alla li tista' kollox. Għannu lil Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-aġeb, ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Kbar u tal-aġeb l-emejjel tiegħek Mulej Alla li tista' kollox. Għarra fil-Mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Kbar u tal-aġeb l-emejjel tiegħek Mulej Alla li tista' kollox. Ħajriet il-baħar u kull ma fih, id-dinja u kull ma jammar fiha. Ħajċabċbu xmajjar idejhom u l-muntanji flimkien jgħidu bil-ferħ. Kbar u tal-aġeb l-emejjel tiegħek Mulej Alla li tista' kollox. Quddiem il-Mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa. Kbar u tal-aġeb l-emejjel tiegħek Mulej Alla li tista' kollox. Ibqa' fedil sal-mewt jgħid il-Mulej u jien nagħtik il-kuruna tal-ħajja. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jixħtu jdejhom fuqkom u jippersegwitawkom. Jagħtukom f'idejn il-mexxejja tas-sinagoga u jitfgħukom bil-ħabs. U jieħdukom quddiem slaten u gvernaturi minħabba f'ismi. Dan ikun jiswielkom biex tistgħu tagħtu xhieda. U żommu sewwa f'moħħkom. Toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruħkom. Għax jien nagħtikom kliem u għerf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jaqaflu jew imerjieħ. U jittradukom saħansitra l-ġenituri tagħkom, uħudkom, u qrabatkom, u ħbiebkom. U li xi wħud minnkom joqtluhom. U kulħadd isir jobodkom minħabba f'ismi. Imma xara waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tiqpaw sħaħ sal-aħħar, issalvaw ħajjitkom. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Xkultant nisimgħu frażi, għandna frażi bil-Malti, it-tiġrija sal-barkun. Hija xi ħaġa relatata mad-dajjes, ma' telliqa tad-dajjes. Min jieħu sehem fit-tellieqa irid taħares lejn id-destinazzjoni. U se jikkompetu jitellaq ma' ħadd ieħor jaf li se jkun hemm xi diffikultajiet, xi problemi, imma jekk joqgħod jintilef u jaqta' qalbu u jinkwieta fuq il-problemi, se jieqaf u jaqta' lura. Il-konsegwenza li ma jasalx sal-barkun, għall-inqas mhux l-ewwel wieħed. L-importanti fil-ħajja illi taf fejn sejjer, tkun konvint minn dak li trid tagħmel u ma tħalli lil ħadd u l-xejn jaqtalek qalbek. U dan li jrid jgħid biha Ġesu, jekk tiqpaw sħaħ sal-aħħar, issalvaw ħajjitkom. Trid tiqpa' sħiħ sal-aħħar. Trid tkun deċiż xi trid u minkejja kollox tasal fejn trid. Qegħdin fl-aħħar ġimgħa ta' matul is-sena liturġika, meta l-Knisja tippreżentalna il-kelma tal-Alla li tfakkarna dwar il-futur tagħna, is-sejħa tagħna għalfejn qegħdin hawn. Aħna qegħdin hawn biex nilqgħu il-grazzja tal-Alla
biex nimxu wara Ġesu, biex nilqgħu il-kelma tiegħu li ddawwalna ħalli naslu fis-sema pajjiżna. Ma Ġesu ma jitħaqx bina, jgħidilna l-verità, se ssibu d-diffikultajiet. Jitkellem fuq persekuzzjonijiet, fuq sfidi. U għadda minnhom qabilna. Kien persegwitat minkejja li għadda minn fostna jagħmel il-ġid, li jagħmel it-tajjeb. U x'jgħidilna Ġesu? Veru, daw l-affarijiet se jiġru, kunu preparati. Imma anki d-diffikultajiet u l-isfidi li ssibu fil-ħajja, dan jiswielkom biex tagħtu xieda, biex tkunu xieda tiegħi. Ġesu huwa pożittiv ħafna. Din id-diffikultà issir opportunità biex ixxandruni, biex turu minn intom, biex turu li intom tiegħi. U Ġesu jsejħilna rasna li huma dejjem. Toqgħodux taħsbu tinkwitaw xi tridu tgħidu għax jiena inkun magħkom, jiena nkun qed nakkompanjakom u jien ngħidilkom x'għandkom tgħidu. U jkompli Ġesu u d-diffikultajiet issibuhom minn kull imkien xi drabi minn fejn l-inqas li tistennihom. Nisemmi anke l-familjari, anke l-ħbieb. Ħafna drabi biex tgħix ta' nisrani, biex tuħu deċiżjoni daqsxejn iebsa, dejjem se ssib xi ħadd wara dan, wara l-oħra, kemm minn tal-Knisja jaqtawna qalbna. Ġesu mhux l-istess sab. Ġesu għadda minn dan qabilna. Mejdilna Ġesu tinkwitawx, għax laqqas daw ma jistawx jagħmlulkom il-ħsara. Ġesu nerġa' ngħid ma jitħaqx bina. Jgħidilna li biex tkun dixxiplu tiegħu qal qabel, min irid jimxi warajja jrid jiġħad lilu nnifsu. L-opinjonijiet, l-idejat tiegħu jerfa' salibu kuljum għax il-ħajja fiha s-salib tagħha, fiha d-diffikultajiet tagħha, fiha l-isfidi tagħha u jimxi warajja. Nistaqsu ftit lil nfusna jiena fil-ħajja tiegħi, jien li ngħid li jiena nisrani, jiena mmiexi wara Ġesu. Jew qed nimxi skont ma jridni ħadd ieħor, skont l-opinjoni tan-nies. Jiena min irrid noġob fil-ħajja tiegħi lilu jew lil dawk ta' madwari. Nitolbu li konna il-qawwa li nkunu tassew insara bis-serjetà dixxipli tiegħu ta' veru. Li nażluh qabel kollox, inżommu ċar f'moħħna x'irridu u ma nħallu l-ħadd u l-xejn jifridna minnu. It-tiġrija sal-barkun. In-nisran irid ikun saqajh fl-art, jgħix din id-dinja, imma b'moħħu u b'qalbu fis-saltina ta' Alla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. F'dan iż-żmien qasir li għandna, Alla huwa dejjem preżenti bl-imħabba tiegħu lis-salva. Anki issa u jaqaf magħna bl-għajnuna tiegħu. Ejwa hekk inresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna. Sabiex il-Knisja tara fiġġarrab il-persekuzzjonijiet li minn żmien għal ieħor iqubu kontra tagħha imfarġa mill-wegħda ta' Kristu li jaqpa' magħha sal-aħħar taż-żminijiet nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Sabiex li lil mill-ġrajiet korroħ tal-ħajja il-bnedmin jilmħu lid ta' Alla li ssalva d-dinja nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Sabiex dawk li huma persegwitati minħabba l-femiet tagħhom jieqpaw ċerti li d-batijiet ta' issa għad jissarfu f'futur aħjar nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Biex aħna li nħossuna sħaħ fil-fidi, narfu ngħinu lil dawk ħutna li qed iħossuhom dgħajfa nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fis-silenzju nresquna f'dawn f'idejn il-Missier il-bżonnijiet u t-talbiet personali tagħna.
u Alla li tmexxi ġrajietna, wettaq il-ħidma tagħna għall-bini tas-saltna tiegħek fid-dinja sa ma sseħħa l-kollox bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla, il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerta qaddisa li jien tridna nikkonsagraw lill-ismek u għamel li nobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex bis-saħħa ta' dawn l-offerti noġbu lit-tieba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. B'fidi ħajja nistqarru il-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tassew int, mulej, inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs, ratt il-ħajr, qasam. Tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan hu ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jeqbal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan
b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna hu nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutina li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-La Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Intennu l-fiduċja tagħna falla l-missier wieħed tagħna l-koll waqt li ngħidu flimkien it-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Agħtina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn tnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja agħtina l-paċi. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda qgħid kelma waħda. U ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd
Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Alla li tista' kollox, int timliena bil-ferħ bis-sem li tagħtina fil-ħwejjeġ qaddisa tiegħek. Għamel nitolbuk li aħna qatt ma ninfirdu minnek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. imbierku l-mulej. Irroddu ħajli l-Alla. Il-barka sakramentali waslitna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta. Infakrukom li nhar il-ħamis li ġej l-Arċisqof Charles Cicluna se jiċċelebra 10 snin minn meta ġie kkonsagrat isqof. Dakinhar kulħadd mistieden jattendi għall-qudiesa li tibda fis-6:30 ta' filgħaxija fil-Konkatedral. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna. Eħle sejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina l-inti jomna. Għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dunubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nibeditaw meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nimmaġitaw meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li jinti fis-smawiet. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nimmeditaw meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nimmeditaw meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nimmeditaw meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li jint fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art.
خبزنا ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna d-nubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slem għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slem għalik. Lilek ngħidu għaliex aħna t-turfnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina war dan it-turfnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, Opija, u ħelwa Verġini Marija. Għall-intenzjoni u l-bżonnijiet tal-Papa. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlapalina. Imqazza Alla. Itlapalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlapalina. Om ta' Kristu. Itlapalina. Om il-Knisja. Itlapalina. Om tal-ħniena. Itlapalina. Om tal-grazzja ta' Itlapalina. Om u xebba. Itlapalina. Om mit-tama. Itlapalina. Om li żjed safja. Itlapalina. Om li żjed nadifa. Itlapalina. Om bla teba. Itlapalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlapalina. Om tal-aġeb. Itlapalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlapalina. Om ta' min ħalaqna. Itlapalina. Om ta' min salvana. Itlapalina. Xebba kollok għaqal. Itlapalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlapalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlapalina. Xebba kollok seta. Itlapalina. Xebba kollok ħniena. Itlapalina.
xabba dejjem marbuta ma' Alla, اطلب علينا mera tal-qdusija, اطلب علينا tron tal-erf, اطلب علينا bidu tal-ferħ tagħna, اطلب علينا amara tal-Ispirtu Santu, اطلب علينا amara ta' kull grazzja, اطلب علينا amara ta' kull tieba, اطلب علينا warda mistika, اطلب علينا torri ta' David, اطلب علينا اطلب علينا torri tal-Avorju, اطلب علينا dar tad-deb, اطلب علينا arka tar-rab tal-ġdida, اطلب علينا bieb tas-sema, اطلب علينا kewkba ta' filgħodu, اطلب علينا صحة tal-morda, اطلب علينا kien tal-midinbin, اطلب علينا faraġġ tal-migranti, اطلب علينا faraġġ tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġni, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana tal-Rożarju mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi, اطلب علينا ħaruf talla li tneħħi d-dnobiet tad-dinja, اغفر لنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-dnobiet tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi d-dnobiet tad-dinja, حن لينا itlob għalina qaddisa Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. qatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa, u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraġnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirt teħżina l-oħra li jiġġerrew mad-dinja ħat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Sebastian Martri, اطلب علينا San Turrocco, اطلب علينا San Paul Missierna, اطلب علينا San Publio, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا San Beato Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Adeodata Pisani, اطلب علينا intom qaddisin protetturi tagħna, اطلبوا لله علينا. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla. Imbierek li semem qaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbierek li sem ta' Ġesu. Imbierek għal-qalb imqazza tiegħu. Imbierek id-dem mażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbierek għal-kbir Alla Marija Santissima. Imbierek għal-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija, Verġni u Omm. Imbierek San Ġusepp, ħaruż kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.